jiena jinkwetani kull każ li jkollna u kull każ li kollu bżonn jidħol l-isptar u kull każ li jmut. Ġifieri 100 hija numru forsi li tistema' u tintuża xi around number, ma jiena kull każ jinkwetani u kull każ nagħmlu ħilitna kollha u rrid insellem l-istaff kollu li għamel ħiltu kollu biex insalvah. U kull mowt tkun daqqa kbira ovvjament għall-familjari imma anke għall-istaff tagħna. Rigward il-ċentri tal-swabbing, aħna komplejna nżidu magħhom ġifieri bħalma taf inti diġà kellna 6 swabbing centers għall-PCRs. Żidna swabbing center ieħor ġewwa Boffa għal rapid testing. Qegħdin fil-proċess li niftu swabbing center ieħor għal rapid testing fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Mill-ġimgħa li ġejja ħajibda wkoll rapid testing ġewwa Għawdex u minn din il-ġimgħa jew mill-ġimgħa li għaddiet bdejna wkoll rapid testing ġewwa l-airport biex issa dawk il-passiġġiera kollha li kienu qed jiġu mill-pajjiżi li huma member u li ma jkollhomx magħhom ċertifikat li juri li kienu negattivi fl-aħħar 27 siegħa qed isirilhom rapid test kif jaslu ġewwa pajjiżna.